Il-Prim Ministru Joseph Muscat l-erba' filgħodu inawgura l-ewwel solar farm f'pajjiżna. Fuq medda ta' 22,000 metru kwadru dan l-investiment tal-kumpanija Medserv ikopri total ta' 8,000 pannella b'kapaċità ta' produzzjoni li tlaħaq iż-2 megawatts. Dan kollu mistenni wassal għal tnaqqis tal-fuq minn 3,000 tunnellata ta' karbonju fis-sena. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Muscat faħħar dan il-proġett li fi kliemu huwa xhieda tal-qalba li qed jippromovi l-Gvern għall-ekonomija b'livell baxx ta' emissjonijiet ta' karbonju. F'dan ir-rigward Joseph Muscat sostna l-impenn tal-Gvern li jkompli joffri inizjattivi sostenibbli biex Malta tilħaq il-miri tagħha fil-produzzjoni tal-enerġija alternattiva. Fl-istess waqt Muscat fisser kif il-Gvern qed jippjana proġetti simili għal dak tal-kumpanija Medserv billi jisfrutta l-ispazju fuq il-bjut tal-fabbriki fiż-żoni industrijali. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Medserv Anthony Diakono kellu kliem ta' tifħira r-rieda tajba u l-kooperazzjoni li wrew l-awtoritajiet konċernati fit-twettiq ta' dan il-proġett. Sibna kooperazzjoni sħiħa mill-awtoritajiet kollha. Infatti fil-preżentazzjoni tiegħi għamilta ċara li kelli nirringrazzja tant nies għaliex darba simna dik li l-Ingliż ngħidula can do attitude u di verament tajn il min qed jipprova jinvesti.